Sinjuri nagħtikom merħba t-tieni programm dwar il-kontra-evoluzzjoni u llum ħanitkellmu dwar ir-rivoluzzjoni fis-soċjetà. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq x'inhi r-rivoluzzjoni u din ir-rivoluzzjoni rajnija maqsuma fuq Plinio kien sejħilha fuq 4 fażijiet imma mbagħad kellu anki hu stess kien żied il-5 fażi, ġifieri rivoluzzjoni sesswali u dik fil-Knisja illi x'aktar xi l-iktar rivoluzzjoni qalila għaliex meta ntmisset il-familja s-soċjetà bdiet tikrolla. Nsemmi eżempju klassiku fi żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża meta kellek it-taqlib kollu li kien fis-soċjetà, f'hemmhekk ħafna ġew proposti ħafna affarijiet, pereżempju waħda minnhom kienet li ż-żwieġ ma jibqax iktar marbut jinħallu dal-affarijiet. U kien hemm naqra diżordni mhux ħażin, però kien hemm xi ħadd fl-assembleja qal għax ma nagħmlux żwieġ bejn raġel u raġel u dan kienu keċċew il-barra. Illum il-ġurnata dil ħaġa ġiet aċċettata ġifieri. Tkompli tur l-influenza ta' din ir-rivoluzzjoni li sfortunatament qiegħda taffettwa l-eruq tas-soċjetà u qed tikkawża anki wkoll ċertu kollass. Allura illum ħankomplu naraw ir-rivoluzzjoni fis-soċjetà kif din taffettwa s-soċjetà, kif din tagħmel ħsara fis-soċjetà. Kifet l-immaġ rivoluzzjoni xi pożittiva, isma' kien hemm gvern attiv qed mhux qed jagħti flus lin-nies iħallihom bil-ġuħ, u mbagħad in-nies qagħmu kontrieħu u ħadu li riedu. U dak ngħidu l-utopjanizmu min jaqra pereżempju rivoluzzjoni Russa kellek dal-aspett ta' nies li jaħsbu li issa ħajkonna utopja, ġenna fuq l-art. Il-verità dik il-ġenna fuq l-art swiet il-mewt ta' miljuni ta' nies. Meta fetħu l-arkivi ta' Mosca u ta' San Pietroburgu, kien hemm storiku Ingliż, Orlando Figes, kien kiteb ktieb jismu A People's Revolution, A People's Tragedy, għax mhux tragedy, u jirrakkonta propju l-proċess rivoluzzjonarju fir-Russja u kemm mietu miljuni ta' nies, jiġifieri literalment affarijiet tal-biża'. U bħal dawn seħħu fi Franza u seħħu f'postijiet oħrajn. L-erda ta' komunitajiet, speċjalment komunitajiet agrikoli, li dik tip ta' erda qed nerġgħu narawha fi żminijiet tagħna wkoll. L-erda ta' komunitajiet li jduru tarħula, distruzzjoni totali ta' mod ta' ħajja ta' nies. Dawn l-effetti ħżiena. U din il-kunċett rivoluzzjonarju allura iwassal biex wieħed jara li ħanaraw illum x'effetti tħalli fuq is-soċjetà. Issa ħanadu għal-filmat introduttorju u mbagħad miegħi hawn is-Sur Biti u s-Sur Filip Biti, il-President tas-Soċjetà Maltija għall-Ċiviltà Nisranija Pro Malta Kristjana, li ħan niddiskutu xi punti dwar l-effetti ir-rivoluzzjoni tar-rivoluzzjoni fis-soċjetà. Grazzi. L-aħħar darba spjegajna kif il-proċess rivoluzzjonarju beda fir-Rinaxximent u baqgħet miexi sakemm beda jżarma normi sesswali u dawk li jsostnu l-familja u l-ħajja. Illum ħanispjegaw kif dan il-proċess jimmanifesta ruħu u jaffettwa l-ħajja. Ir-rivoluzzjoni skont Plinio Corrêa de Oliveira. Ir-rivoluzzjoni hija universali. Infirxet ma' kull imkien, imma l-aktar mal-popli tal-Punent li xi darba kienu maqudin taħt il-Knisja Kattolika. Hija waħda bħal fjamma waħda li taħraq bosk sħiħ. Hija totali għax taffettwa kull strata tas-soċjetà. Hija dominanti u ma tittollerax min ma jaqbilx magħha u hija proċessuali. Biġrajja waħda twassal l-oħra. Il-proċess rivoluzzjonarju jimmetamorfizza ruħu jiġifieri għandu tendenza li jilbes maskri partikulari sabiex ikun aċċettabbli. Mbagħad ma' żmien hekk kif in-nies jibdew il-bidla u jaċċettaw l-affarijiet li ma kinux aċċettabbli qabel, jimxi l-affarijiet aktar radikali. Din xi ħaġa li fil-pajjiż tagħna rajnija b'mod sistematiku. Dan il-proċess iseħħ fil-fond fi 3 tendenzi li ma' żmien jagħmlu aċċettabbli dak li ma kienx aċċettabbli. Dawn huma l-ewwel rivoluzzjoni fit-tendenzi. Il-bnedmin għadhom ġo fihom ġibda għal tendenzi diżordinati. Dawn ġejjin minn dak li San Pawli sejjaħlu l-bniedem il-qadim li minkejja li ntrabaħ mis-salvazzjoni li ġab Kristu xorta għadu hemm fil-bnedmin jiġbdu lejn ħażen. Jekk ma jiġix immeżżan il-proċess rivoluzzjonarju fit-tendenzi jwassal biex il-ġibdi tal-ħażen jiġu ġustifikati fuq skala ta' soċjetà sħiħa. B'riżultat devastanti għall-familja, tradizzjoni u għall-proprjetà. It-tieni, rivoluzzjoni fl-idejat. Li idejat huma maqsuma kollha l-istess, huma meqjusa kollha l-istess.
mingħajr konsidrazzjoni ta' idejat mhux tajbin jew ħżiena. Ovvjament dan iwassal biex dak li hu ħażin gradwalment mhux biss jiddomina imma jiġi promoss u eventwalment jiddomina fuq it-tajjeb. It-tielet rivoluzzjoni fil-fatti. Trasformazzjoni tal-idea testendi mbagħad għall-fatti. Hawnhekk sew jekk b'mod imdemmi jew bla demm, l-istituzzjonijiet, il-liġijiet u d-drawwiet jiġu trasformati kemm fil-qasam reliġjuż u fis-soċjetà temporali. Pajjiżna huwa maħkum mill-idejat rivoluzzjonarji, dan narawh fil-mod kif il-medja xxerret it-tendenzi u l-idejat antikristjani. Kif dawn l-idejat daħlu fl-edukazzjoni, kif il-klassi politika tillegalizza liġijiet antikristjani u mingħajr kważi reżistenza ta' xejn. Minkejja li l-poplu jkun kontra dawn il-bidliet jispiċċa mhux biss jabbraċċhom imma jagħmilhom tiegħu. Saħansitra l-Kummissarju Ewropew tal-Ugwaljanza Elena Dalli jiddeskriviet kif daħlu l-unjonijiet u żwiġijiet tal-istess sess billi ġew ppreżentati bħala ħajġibu aktar ugwaljanza. Forsi l-aktar li tolqtok hija kif il-Knisja saret infiltrata u bosta drabi strument ta' rivoluzzjoni. Dwar dan l-aħħar punt nitkellmu fl-episodju li jmiss. Tajjeb, ningrazzjakom tal-li qed issegwuna. Issa ħanitkellmu ħnabdew diskussjoni ma' Sur Filip Biti u ħanaraw dan nkomplu niżviluppaw dak li semma f'dan il-filmat. Meta l-ewwel livell huwa l-rivoluzzjoni fit-tendenzi. Għax aħna rajna xi ħaġa li fil-filmat li ħafna minna esperjenzaw fil-ħajja. Ħansemmu eżempju prattiku. Fl-2011 kena referendum fuq il-divorzju. U waqt il-kampanja kellek nies li kienu kontra divorzju kienu isma' jiena ġejta xi kontra divorzju għax wara divorzju jista' jidħlu affarijiet oħrajn, abort, u dawn l-affarijiet li kisru l-familja. U dak li kienu favur id-divorzju jgħidu le ta' dan sempliċement biex nirregolarizzaw realtà x'ħafna familji qegħdin b'inkwiet u dana u ntuhom il-paċi issa kemm ġiet il-paċi ħalli l-nies jiddeċidu. Imma ejja nħallu dika unkomplu naraw x'ġara mbagħad. Kien hemm wieħed attivist, mbagħad għamel xi żmien MP, illi dan kien meta qalu intom għal-issa li jmiss l-Unjoni Ċivili tal-SSS u kemm xatt qalu inti speċi dejtu b'dil ħaġa, għallhom iva, għallu xi waħda issa speċi awtomatikament ħaġġib l-oħra. U kif rajna dan l-aħħar fuq l-abort, qed insemmu li huwa proċess inevitabbli li tidħol l-abort. Rajna l-President tal-Repubblika għamlet diskorsi semmitu, rajna President tal-Partit Laburista riċentement, l-ex-President kif fl-aħħar diskors tiegħu kien qal li dinha xi ħaġa inevitabbli li rridu nibdew niddialogaw. Rajna l-kap tal-Oppożizzjoni jrid irid jaqbad dialogu minkejja l-fatt li dan għandu statut li m'għandux ma jistax jagħmel dawn l-affarijiet, imma xorta tgħid bżonn niddialogaw. Issa kif tista' tiddialoga fuq issues bħal mija il-ħajja tal-innoċenti, jew kellha ġa tissemma pereżempju l-eutanasja, hija daqsxejn diffiċli biex tgħid, imma għaliex meta tibda minn ħaġa awtomatikament tibda bil-mod il-mod, revoluzzjoni meta nibdew minn punt ir-revoluzzjoni tibqa' nieżel sakemm tasal sal-qiegħ ngħidu hekk. Jekk li naqallunna weduna li kemm indaħlu d-divorzju pereżempju, ħalli minn kellu daqsxejn kut jirregorizza ruħu. Mbagħad għedna dawn l-oħrajn kienu mdejqin ma mhux rikonoxxuti mill-istat u ġew rikonoxxuti. Ma x'inhi din rivoluzzjoni fit-tendenzi? U għaliex imbagħad in-nies jispiċċaw jaċċettawha anke jekk ikunu opposti għalija, jew jgħidu issa dan iż-żmien modern mhux tagħmel, jew jgħidlek isma' toġobniex li ma marridx indaħal fuq ħadd ieħor. Dawn kellha jgħidu jqal minn hekk jgħidlek issa mhux dak iż-żmien u ħanqotu speċi iż-żgħar illum. Qed tifhem? X'inhi din it-tendenza? Nispjegaw daqsxejn rivoluzzjoni fit-tendenzi. Ir-rivoluzzjoni fit-tendenzi tirrifletti l-passjonijiet diżordinati tal-bnedmin. Kollha kemm aħna għandna passjonijiet. Għax kollha kemm aħna affettwati mid-dnub oriġinali. Bl-eċċezzjoni ta' Marija Santissima, ovvjament. Issa jekk aħna għandna passjonijiet diżordinati, Alla tagħna intelligenza biex nużawha biex ndominaw dawn il-passjonijiet diżordinati. Mela il-moħħ għandu jiddiriġi l-qalb, mhux il-qalb jiddiriġi l-moħħ. Sfortunatament din is-seklu, anke fis-seklu 20, it-tendenza kienet illi l-qalb kien jiddiriġi l-moħħ, minflok il-moħħ jiddiriġi l-qalb.
Mela l-passjonijiet diżordinati tagħna, il-volgarità, il-bassezza, li tidaj, li ma tafx iġġib ruħek fil-pubbliku, li tilbes ħażin, li tajt il-blasfemiji fil-pubbliku, dawk l-espressjonijiet ta' tendenzi diżordinati tagħna ingħataw kważi pjattaforma. Sija fi seklu 20 u speċjalment dan is-seklu. U speċjalment wara ir-rivoluzzjoni sessuali ta' snin 60, meta kellek il-hippies u rock and roll u dawn l-affarijiet kollha, intendem kważi u ftit wara dak li kien għaddej fil-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-tieni fil-Knisja. Jekk inti ħadd pjattaforma, jekk ħatħalli daw it-tendenzi diżordinati, bażati nerġa' ngħid fuq sensualità u kobor bla rażan, hija inevitabbli li s-soċjetà ħad tiġi infiltrata, brainwashjata u tmur u timxi b'tali mod illi ħafna nies jibdew jispiċċaw mentalità fejn jibdew mentalità oġġettiva nisranija, jispiċċaw mentalità oġġettiva atea. Jew jekk mhux atea lanqas agnostika. U dik hija r-rivoluzzjoni fit-tendenzi. U spiċċajna anki nitfgħu naċċettaw pratikament kollox inkluż illi ssir ħsara fuq liedna li neqrdu il-futur tagħna. Ġifieri aħna rajna ġifieri anki tara s-soċjetà madwarek, pereżempju liġijiet illi sa ftit ta' sinilu kienu impensabbli. F'Ġunju l-għadda il-gvern u l-oppożizzjoni qablu pereżempju illi tfal ta' 16 sena jistgħu minn qogħdu l-ġenituri tagħhom immorru għand it-tabib u jagħmilhom karta biex jaqilbu l-ġeneru tagħhom u prattikament jimmutilaw ġisimhom, xi ħaġa irreversabbli. Immaġina kellek tajda 20 sen ilu dil-ħaġa li l-tfal ikunu jistgħu jmorru jitolbu li jibidlu l-forma ta' ġisimhom permanentement li mbagħad ħafna drabi jekk ħajikbru dawn se jkunu jiddispjaċew dak li ġara, ma hija irreversabbli. Jew inkella ikollok rajna wkoll liġijiet li xi ħaġa tal-mistrija li neħħet il-blasfemija da fisem il-libertà tal-espressjoni. Ġifieri għandna dawn l-idejat illi donnu xejn mhu xejn. Aħna ngħidu l-attivizmu u ħafna drabi jgħidulek imma dan mhux biex nagħtu iktar libertà ma nafx jekk tiftakrux fl-2011-2013 u dak jiena ngħid li Malta dak iż-żmien hekk dik il-ħabta kienet qed taċċellera ċertu rivoluzzjoni kulturali hawn Malta li forsi damet biex daħlet u kellek dak il-famuż inċident dak fl-università kien ħareġ b'xi gazzetta jekk min isser żball b'istorja vulgari u din tqasmet anki fis-sixth form u kienet prattikament taħt l-età li qrawha u għaliex kien hemm min oġġezzjona u talab li tiġi applikata liġi saret kampanja sħiħa kontra din nuqqas ta' libertà tal-espressjoni u dana minnu il-bniedem li hu l-hum magħruf ħafna saħansitra mar fuq stazzjon Al Jazeera, stazzjon naħseb jiena finanzjat minn pajjiż li qaqqas biss timmaġna libertà tal-espressjoni f'dal-pajjiż u dan ġabu qisu vittma u spiċċajna biex neħħejna il-xejdulu ċ-ċensura. Il-pass loġiku neħħejna l-offiża lejn Alla. Mbagħad daħħalna forom oħra ta' ċensura li jaġġefullaw il-revoluzzjoni. Tifmu? Ġi, allora dan kollu, dan għattini livell, dik jikun ir-revoluzzjoni fl-idejat, il-attivizmu. Kollox xejn mhu xejn. Imma mbagħad xejn mhu xejn favur ir-revoluzzjoni, mhux il-kontra revoluzzjoni. Jekk jiena noħroġ ngħid affarijiet li huma kontra dawn l-affarijiet, hemm liġijiet, il-hate speech laws pereżempju. Allora dawn għaliex dan huwa ħażin li titqis l-idejat huma kollha l-istess, li kif għedna mhux verament ikunu kollha l-istess, imma l-idea anke fil-Knisja l-Papa Benedittu 16 anke bħala Kardinal Ratzinger kif ukoll anke fi żmien Giovanni Paolo II kien ikkundanna l-attivizmu. Ma għaliex dal li xejn mhu xejn li l-idejat huma kollha l-istess hija xi ħaġa ħażina. Ħannibda l-aħħar parti fejn inti semmejt Kardinal Ratzinger, il-Mibki Papa Benedittu li sar il-Mibki Papa Benedittu 16. Huwa kkundanna d-dittatura ta' relativizmu li kienet għaddejja fl-Unjoni Ewropea. ċaru tont. Għaliex? Għax qal minflok tajdu l-verità,
intom tawġu għal-verità biex tintoġbu ma' kulħadd. Mela jekk m'għandekx prinċipji sodi. Allura l-idea ta' A hija eżattament l-istess bħal l-idea ta' B. Ċiviltà mod huwa l-istess bħal ċiviltà. Mod ieħor, mela rridu nagħmlu pjattaforma ċatta, level playing field, għal forum kollha ta' espressjoni. Irrespettivament jekk huma oġġettivament korretti, bażati fuq il-verità, jew le. Issa kif għadt inti tajjeb ħafna, l-uniċi nies li m'għandhomx id-dritt tal-espressjoni f'din il-utopija, din ġenna tal-art liberali, illi tant toħobbu, huma aħna l-Kattoliċi. U inti semmejt il-liġijiet tal-hate speech li oriġinaw Brussell, l-Unjoni Ewropea tefatom fuqna. Mela jena nidħol għand tal-grocer. U taf inti konna fl-antik 20-30 sena ilu, meta l-ħajja kienet iktar. Kem vera konna ħjar meta konna. Kulħadd kien ipaċ għand tal-grocer jistennew sa kemm jaqta' l-perżut u da. U jibdew jitkellmu fuq l-affarijiet tagħhom da. Sejnek nidħol għand tal-grocer u nismagħhom jitkellmu fuq iż-żwieġ u kemm sabiħa issa raġel iżewweġ raġel, mara tiżewweġ mara, issa probabbilment 20 sena oħra pedofolu jista' jżewweġ tifel dik id-direzzjoni fejn sejn. U jiena ngħid illum, iż-żwieġ għandu jkun bejn raġel u mara biss għax dik hija l-ordni naturali ta' Alla. U hemm bżonn nirrispettaw il-kmandamenti. Illum jien nista' naffaċċja iktar minn sena ħabs u multa jidilli sa 30,000 euro. Mela il-libertà tal-espressjoni b'din il-mentalità liberali, rivoluzzjonarja li tottal kulħadd tal-minoranzi kollha għalina l-Kattoliċi ma dox però. U jekk niddefendu il-verità pubblikament u nagħmlu appostolat pubbliku biex niddefendu nipprotestaw kontra l-attakki kontra l-valuri, aħna nistgħu neħlu l-ħabs. Jiena m'għandix dubju li din il-persekuzzjoni kontrina l-Kattoliċi sejra tiħrax. M'għandi l-ebda dubju. U fil-fatt aħna bħala Kattoliċi msejħin biex nagħtu xhieda fiż-żmien tal-persekuzzjoni. Ġifi kontrarju ta' dak li ħafna jgħidu, speċi iva dana għalfejn mhux dik in-naqra jiena niftakar meta kont kienu juruna il-mużew u fid-dutfina l-istorja juruna dawk il-filmini tal-Martri u Sant'Arcisio u Santa Maria Goretti u dana u darba kien hemm bdiet gerga għax it-tifel beża, impressjona ruħu miskien u beża u s-superior tal-mużew kien qalla sinjura jekk beża għandu tarima tajba għaliex inti meta tiġi affrontat minn dal-affarijiet ma tistax tiġdu lil Ġesu. Sfortunatament, is-soċjetà liberali jew waħda mill-aktar insidjużi biex lilna ċala nixħdu it-twemmin tagħna u relattivizmu huwa dak. Illum relattivizmu sar f'kollox, kważi kollox, inkluż fejn tidħol ix-xjenza li m'hemmx prinċipji xjentifiċi, imma relattivi allura dak li għal mill-bidu tal-ħolqien dejjem kien naf il-ġeneru dejjem kien stabilit bħala ġeneru stabilit, u l-oħra jkunu eċċezzjonijiet li jridu indirizzati. Le, llum il-ġurnata ma tistax tgħid li hemm żewġ ġeneri ma hemm xi 72 ġeneru pereżempju. Kollu relattiviżmu. U kollu sinjali inkwetanti. Issa, dawn is-sinjali li qed naraw huma sinjali ta' rivoluzzjoni fis-soċjetà tagħna. X'inhu huma dawn is-sinjali? Nistgħu nidħlu xejn fis-soċjetà għax ħafna nies jgħidlek imma jiena fil-ħajja fl-2008 kont ngħix fl-2018 kont ngħix dana u fl-2024 bqajt ngħix l-istess. Imma fil-verità għaliex il-ħajja tagħna nbidlet daqshekk, x'huma daw is-sinjali fis-soċjetà? Fis-soċjetà tagħna ħares madwarek. Jien niftakar Malta fis-70s u l-80s u diġà fis-70s u l-80s il-vulgarizzazzjoni tas-soċjetà Maltija. Il-modi, n-nies kif kienu jirbsu meta jmorru jowmu dan diġà bdiet il-vulgarizzazzjoni. Ħares madwarek. Jiena ġimgħa ilu kont għaddejt it-triq il-kbira ta' Sliema. Se triq il-kbira ta' Sliema mhijiex fuq ħdejn il-baħar, mhix Tower Road. Hija fl-interjur ta' Sliema. U nara nisa prattikament nofshom marwejn u riġiel nofshom marwejn jimxu fit-triq il-kbira ta' Sliema. Ovvjament pulizija ma tarax. U meta din ħarġet fil-gazzetti dan is-sajf. Ta' ċittadin Sliemi jagħmel il-kartelluni
no beach were on our streets, u beda jwaħħalhom mal-qalbi. Il-bravis li miżi Maltin marru jqaċtuhom dawn il-kartelluni. U jena u rajt wieħed li kellu ħanut beda jqaċċa dawn il-kartelluni. Għalfejn tagħmel hekk. Għalli xisma jena għandna bżonnhom it-turizmu ta' ġibulna l-ġid li jenna. Jiġifieri, wasalna situazzjoni fejn aħna l-Maltin, fejn qabel konna nadoraw il-Alla, issa nadoraw il-dan. Il-flus. Għax il-flus jiġi l-ewwel qabel kollox. Il-pjaċir materjali jiġi l-ewwel qabel kollox. Il-kuntentizza fuq dal-lat jiġi l-ewwel qabel kollox. Mela ħdejjem il-Maltin li konna 60 sena ilu, u 50 sena ilu. U l-Maltin tal-lum tara din it-trasformazzjoni fil-mentalità fejn qabel kien hemm il-valuri tar-rispett. Fejn qabel il-valuri illi kont temmen, kont iżomm il-fidi, kellek ċertu relazzjonijiet illi kienu stabbli. Illum x'fadal. Dik hija trasformazzjoni kulturali rivoluzzjonarja li għaddiet fis-soċjetà Maltija. U l-affarijiet, ovvjament, sa jiggravaw. Għax diġà daħlet l-abbord mit-tieqa. Kif iwwerdjaw il-liġi illi suppost tipproteġi l-ħajja tal-hom hija l-istess wording kelma b'kelma bħal-liġi tal-abort tal-Ingilterra. Kelma b'kelma. M'hemm rispett ta' xejn, sa meta għasandek rispett tal-ħajja innoċenti. Bħal tarbija fil-ġuħ. Jew anzjan ġewwa l-isptar, jew xi ħadd illi għandu marda kronika. Ara fejn wasalna din is-soċjetà. Allura il-proċess kien rivoluzzjonarju, għax kull ma trid tagħmel ħares lejn Malta kif kienet, u meta jiġu bl-argumenti banali permezz. Skużani, tajt noħodlu ftit ħin. Mhux fil-iret, kompli. Meta jiġu b'daw l-argumenti banali u stupidu. Sminijiet jinbidlu, eridu nbidlu wkoll. Kien dejjem ngħidulhom. Dak li kien ħażin jibqa' ħażin ta' u dak li kien tajjeb jibqa' tajjeb. L-unika ħaġa li nbidlet hija dil-mentalità. Fejn qabel kellna mentalità ma jfissirx 40-50 sena ma kienx il-problemi tagħna ta' u l-intoppi ta' u l-iżbalji li għamilna. Ma laqas il-mentalità illi kien hemm kien bażat fuq razzjonalità. Illum, il-loġika u r-razzjonalità ma jeżistu xejn. Sfortunatament dik il-problema l-kbira li l-loġika llum ċedit għall-emozzjoni. Però mbagħad għandek ħaġa li inkwetanti, saħna ninkwetaw ħafna fuq il-til tal-innoċenti li hija serja, imma l-eliminazzjoni tal-anzjani, pereżempju, x'għad twassal fejn qabel kellek in-nanniet, il-bużnanniet li kienu jipprovdu ċertu kontinuità fl-istabilità tal-familja, iktaw ħana qed neliminaw. L-ewwel iwajbuhom, u mbagħad neliminawhom għal kollox bl-ewtanasja u dak kollu. Qed nispiċċaw nitilfu anke dik ir-rabta ma' dak li kien qabel meta kienet il-familja iktar stabbli. Ġifieri qed nħolqu soċjetà individwalista li ma jispetta minn xejn, la jispetta mill-familja, x'illum il-familja narawha żejda, illum anke l-ulied narawhom żejda fil-fatt jgħidlek illi ma biex tfal biex navvanza l-karriera pereżempju. U qed naraw ukoll il-responsabilità li l-familja ġib jew anke pereżempju persuna nqabdet ilha. X'inhi s-soluzzjoni? Għamel l-abort, mela s-sens ta' responsabilità jitneħħa, l-iktar jitneħħa mhux tant minn dik it-tfal, għax minkejja l-fadal affarijiet suppost ġabu l-ħelsien u liberazzjoni tal-mara, fil-verità x'ġara. Il-mara jneħħula t-tarbija li waħed għamel ħafna minnhom maġġoranza tagħhom il-maternità li hija parti ħanejdu hekk integrali mill-ħajja tal-mara tiġi imċaħda li titneħħam għax min jaf dak il-liben, dak il-wilt jew dik it-tifla, dik ħatħossha, trid jew ma tridx. Imma mbagħad li raġel li ma jimpurtax li għamlet tarbija jrid jitlaq li ma jinteressax. U nafu li hemm ħafna każijiet hekk li l tisservu mela allura fil-waqt li uffiċjalment din issir għax il-mara għandha kontroll fuq ġisimha l-libertà tan-nisa, fil-verità tissir biex ma jimpurtax. Dak ir-raġel li ma jinteressax jista' jibqa' jagħmel li jrid u tilliberaħ minn kull responsabilità. Soċjetà irresponsabbli. Issa, meta naraw dan kollu, qudiem dan kollu, aħna għedna l-mod kif is-soċjetà nbidlet is-sinjali tas-soċjetà, ir-rivoluzzjoni fit-tendenzi rajnija. U jgħidu imma kif nistgħu ndawru l-arloġġ? Jiena waħda mill-affarijiet li ġie nitkellem ma' ċertu nies ilha ta' nismaħħa, kienu qed jgħidli imma bżonn ndawruh l-arloġġ imma issa m'hemmx tagħmel. Kien hemm żmien kont ngħidha jien ukoll, kont ngħid issa m'hemmx tagħmel, speċi niftakar meta ftit ta' żmien ilu kont attiv partit, wieħed mill-partiti prinċipali ta' Malta politiċi.
U darba kont għallajt postek fuq Facebook għettu ma fadal post tal-Kattoliċi f'dal pajis, speċi laqqas il-partiti politiċi fejn li qabel kollha kienu jgħidu jagħtu rispett l-evol Kattoliku, għas jirrispettaw, għas jistgħu jkunu, għas lebda, ma setax ikun hemm politiku jitkellem. Il-Knisja darba għat kien bat li xi ħadd qal li isma' qal li jiena darba provajt niġġieled tal ċertu valuri, qal li ma mbagħad kitib li qassi jżbad li messaġġ qal li isma' laqal eksperti qal li titimxi ma' żminijiet. Ġi, meta bniedem jara daw kollu, fl-iktar ħaġa faċli jiena ngħid xi purtani samlu li jridu li ngħix ħajti. Mhux dik mhix soluzzjoni għaliex inti jekk tinqata' mis-soċjetà minn għalik ħadd tinqata' mis-soċjetà u tgħid tara jekk għandi familja nħossib il-familja jista' barra jiġri issib li dawn l-affetti lulek ġewwa. Jaffettwaw liedek l-iskola, jaffettwaw il-komponenti tal-familja mbagħad jispiċċaw jaffettwaw lilek. Ġelek iridu niġġildulhom daw it-tendenza x'inkella iktar ma niġġildhom iktar nżommuhom il-bogħod. Imma dawn l-affarijiet quddiem din id-diżastru sħiħ ta' soċjetà li qed naffaċċjaw dan il-soċjetà likwida ngħidu m'hemm braktit ta' xejn. Huwa possibbli niġġieldu lura kontrihom. L-awtur ta' dan il-ktieb, inti semmejtu il-professur Plinio Corradi Olivera, il-ktieb Rivoluzzjoni u Kontribuzzjoni. L-arba wieħed mid-diskorsi tiegħu qal hemm żewġ tipi ta' bniedem fl-istorja, l-istorja li hemm żewġ tipi ta' dawk li jitkaxkru mal-kurrent u dawk illi jieqfu quddiem il-kurrent u jbidlu il-kors tal-istorja. Aħna rridu nkunu dawk illi niġġieldu kontra l-kurrent bħalissa. U wara kollox niftakru illi aħna kattoliċi, mhux kattoliċi biss, imma apostoliċi u rumani. Mela rridu nagħmlu apostolat biex niddefendu l-verità, biex niddefendu l-familja, biex niddefendu l-ħajja innoċenti fil-ġuf u l-ħajja tal-anzjani minn dawk, minn din il-klassi politika miżera, banali u diżastruża illi għadna sfortunatament tal-pajjiż u kif għandna fl-Unjoni Ewropea. Huwa possibbli nista' niġġieldulhom ġew din il-battalja spiritwali bl-armi tal-verità, bit-talb importanti t-talb, ħafna importanti, speċjalment it-talb tal-Rożarju, u bil-kampanji pubbliċi, l-appostola aħna ta' Promalta Kristjana kif taf inti. Noħorġu fit-toro, inqasmu l-fuljetti, noħorġu l-istendard tagħna il-kbir u kulħadd ħares lejh. Dak l-istendard jiġbed in-nies. U meta nibdew nitkellmu b'ċerta loġika, minflok ħafna emozzjonijiet, jgħidu isma' dan, jgħid affarijiet sewda s-Sinjur ta'. U għalli intihom in-nies meta ntuhom il-fuljetti tagħna fejn nipprotestaw kontra ċerti affarijiet. Intuhom food for thought kif jgħidu bl-Ingliż. U nagħmlu manifesti sħaħ ġol gazzetti kif għamilna dak il-manifest fil-Malta Independent on Sunday, meta l-Prim Ministru preżenti tkellem l-ewwel darba illi hemm bżonn dialogu fuq l-eutanazija. Aħna tfajnilu manifest pubbliku biħlas, għax il-gazzetti bl-Ingliż kif taf intu l-gazzetti l-oħra ma jdux jafu bina. Semmek wasal il-libertà tal-espressjoni. U għamilna manifest biħlas, expensive, full page, fl-għana kundannajna din il-mossa biex ta' parsi għad-dialogu biex naraw fejn naslu fuq l-eutanazja u fuq l-abortu kollu. Għax it-tattika hija dejjem jużawha l-edewa tal-verità. Għandna bżonn dialogu. Fir-realtà jridu jgħidu hemm bżonn indaħlu din il-ħaġa xxena bil-mod il-mod. Dik tfisser meta jgħidu għandna bżonn dialogu. Mela tista' tagħmel dialogu bejn Alla u x-Xitan. Xi dialogu bejn? Dak li hu tajjeb ma jistax jiddialoga ma dak li hu. Il-ħażin m'għandux drittijiet. U fil-fatt Plinio Corradi Olivera kien kiteb ktieb jismu Ideological Transshipment li jitkellem kif dak kemm seħ dialogu jisemmi każijiet anke l-istess Knisja għaddiet minnha u anke partiti politiċi ġudika nħalli t-spettaturi jaħsbu dana fuq din. Jibdew bl-iskuża ta' dialogu, f'daqqa waħda l-membri tagħhom jibdew jirraġunaw bħal dawk li supposti jiddialogaw magħhom. U rajna pereżempju kollok sezzjoni żgħażagħ ta' dak il-partit jew forum żgħażagħ il-partit. Da waħda bdew jiddialogaw ma' ċertu attivisti ta' ċertu li jridu ċertu affarijiet u tarhom f'daqqa waħda f'temp ta' ftit ġranet jibdew jitkellmu bħalhom. U dik hija l-problema u l-iskuża ta' dialogu. Taħseb dal-trasbord ideoloġiku għandna ngħidu daqshekk dialogu ma' dawn l-entitajiet li huma kontrina.
naqblu ma' eżempju saċerdoti bħal James Martin, saċerdot Amerikan, li jitkellem fuq building a bridge, għaliex hija perikoluża dil ħaġa. Perikoluża ħafna għax il-kunċett ġenwin ta' dialogu li tiddefendi l-pożizzjoni tiegħek bil-loġika u bil-verità. Se jien lest nid-dialogu ma' xi ħadd illi għandu pożizzjonijiet u tendenzi kompletament kontrari għal dak li nemmen, imma jien mhux ħanċedi l-pożizzjoni tiegħi meta naf li hija bbażata fuq il-verità. Il-kunċett tagħhom ta' daw ir-rivoluzzjonarji, speċjalment daw il-partiti tax-xelluk, insomma, kollha partiti tax-xelluk. L-lum xelluk bisaw. Ejjew impoġġu madwar mejda. Id-direzzjoni diġà nafu fejn sejrin, issa naraw kif intkom tagħmlu l-kompromessi. Mela d-dialogu m'għandux ikun ibbażat fuq kompromessi, speċjalment kompromessi mal-verità oġġettiva. Allura l-kunċett tagħna ta' dialogu huwa totalment differenti minn tagħhom, imma l-kunċett tagħhom qed jintuża fis-soċjetà Maltija. Fil-fatt, wasalna fl-aħħar ftit minuti tal-programma, fil-fatt xi żmien ilu, xi sena u tnejn ilu, eżattament max. Imma tara pereżempju l-Kurja, rappreżentanta tal-Kurja tiddialoga ma' membri tal-Moviment tax-Xelluk, nibnu dialogu mbagħad tal-moviment partikolari għaw Malta li xi raġuni jinsab popolari ħafna, ta' bdew jgħidu isma' daw ma' favur anke bilux ma' favur l-abort taw jiġifieri. Millux għadu l-abort għall-vittmi għax ta' parsi ċensurawhom għax ridu itellaw stand favur l-abort, jieħdu materja favur l-abort ġo-università. Allura, kif jista' jkun jagħmel sens il-Kurja x'inhu dialogu, ma nafx kien dialogu, ngħid kien sempliċement setgħu qabdu bella tew għadu jiddiskutu fuq affarijiet li qablu fuqhom. ċertu movimenti, pereżempju, tax-xelluk, mhux biss ikunu favur l-abort, ma jkunu favur pereżempju jattakkaw għax ma jeksisti il-kunċett tal-proprjetà privata. Mod mhux bħal kien għamlu komunista qabel, imma il-Knisja kultant qas titkellem fuq it-tagħlim soċjali tagħha. Ġifieri, allura dis-sitwazzjoni u nagħlqu bija għaliex fil-programm li jmiss ħan iddiskutu rivoluzzjoni fil-Knisja. Il-Knisja, dan mhux ħadħlu f'ħafna dettall, għandha terġa' tibda tipproponi l-mudell soċjali tagħha li jiena ili ma nisma' saċerdoti li b'xi eċċezzjoni nammuraw. Ili ma nisimgħu Melija, ili ma nisma' dokumenti mill-sqof ta' li jirriferi għal-tagħlim soċjali tal-Knisja li b'verum novarum l-qudiem u anke qabel kien titkellem fuq. Ili ma nisma' snin twali, għandha tagħlim soċjali l-Knisja llum. Għal-Knisja għandha tagħlim soċjali. Anki qabel Papa Leon XIII meta ħareġ bil-famuża Rerum Novarum. Il-Knisja u Papa u Pio XI u Pio XII u Papa Ġwan Pawlu II u għandha tagħlim. Sfortunatament hija vera mistura għal raġunijiet li għafhom biss il-ġerarkija ta' pajjiżna. Imma kif tkellmu l-papiet dawk l-enċikliki soċjali kbar fuq relazzjonijiet bejn il-bnedmin, fuq il-rispett tad dritt tal-proprjetà privata, fuq l-importanza li l-proprjetà tilħaq il-funzjoni soċjali tagħha għal-ġid komuni, il-konċett tal-ġid komuni. Tantu importanti. Ir-relazzjonijiet fil-familja, id-dritt, id-dover tal-ġenituri, id-dmirijiet tat-tfal. Żgur li għandha, rikka ħafna il-dottrina soċjali. Għandek raġun però li sfortunatament ma tinstamax, fil-fatt. Ħansemmu janoddu żejr, forsi issa sabi li wasalna biex nagħlqu l-programm tagħna. Ħansemmu janoddu żejr, xi ftit ta' żmien ilu konna ħriġna dak id-dokument fuq il-riforma agrarja li kienet ħassirha Malta. U kont qed nikkuntattja xi ġurnalisti u hekk biex forsi. U għed għalli ma intom speċi intom fuq l-agrikoltura, mux speċi jisudonnu baqa skantat li għadda nisranija titkellem fuq l-agrikoltura. Għedlu ma dak ma tafx l-għu tal-im soċjeta. Dal-ġurnalist, suppost fis-soċjetà, il-ġurnalisti huma l-iktar nis li jafu l-affar kif għaddejjin, għasbis kellu idea li l-Knisja għandha tal-im speċifiku soċjali tagħha. Għax il-Knisja Maltija għażlet illi tistaħba ma titkellimx fil-normi, fil-regoli, fil-parametri tal-tagħlim soċjali tagħha.
Imma timmilita pereżempju jkollok xi saċerdoti kollu xi problema fiż-żona u jimmilita ma' xi grupp ta' xelluk pereżempju li ħafna drabi huwa antikristjan. Jew inkella jew ma jgħid xejn insomma xi ma jiġi fin kwi. Imma hawnhekk il-talim soċjali tal-Knisja għandu jerġa' jiġi mqajjem u proponut. Il-programm ħanalqu hawn nirringrazzja lis-Sur Biti fil-programm li jmiss tal-ġimgħa li ġejja ħan nitkellmu dwar ir-rivoluzzjoni fil-Knisja u ħanaraw propru nallaċċaw ma' dak li spiċċajna bih illum. Ġu bażikament għaliex il-Knisja Kattolika f'daqqa waħda qisha donna sabet nbidlet daqqa waħda, qisha tibża titkellem fuq ċertu affarijiet, taċċetta ċertu affarijiet. Din ir-rivoluzzjoni mhijiex bis-sinjal ta' żmien, imma riżultat kif ħanaraw ta' snin ta' infiltrazzjoni, ta' snin ta' ħsara anke kultant intellettwali illi mbagħad illum il-ġurnata qed nagħmlu l-frott tagħha. Ningrazzjakom u nistedinkom għall-programm li jmiss. Grazzi ħafna.